Fir-reazzjoni tagħha l-ittra tal-Gvern Malti dwar ix-xogħol ta' kwalità inferjuri f'Mater Dei, il-kumpanija Skanska kwotat il-ftehim tal-waiver li kien iffirmat fi żmien amministrazzjoni preċedenti. Ftehim li jħoll lil Skanska minn kull ir-responsabbilta għal dak li jista' jirriżulta fl-isptar. Minkejja din il-klawżola wara li kien ikkonfermat il-każ tal-konkos difettus f'Mater Dei, il-Gvern għamilha ċara li se jkun qed jesplora l-mezzi legali kollha. L-ewwel pass kienet ittra permezz tal-avukat ġenerali Peter Grek. Ittra li skont rapport fil-Malta Today, il-kumpanija Żvediża wieġbet għaliha billi qalet li Skanska Malta Joint Venture ma tistax tinżamm responsabbli għall-allegati difetti. Saħansitra saret referenza għal klawżola fi ftehim li sar fl-2009 u li tħolli Skanska minn kull responsabbilta għal dak li jista' jirriżulta fil-bini ta' Mater Dei. L-avukat ta' Skanska qalet li f'dan l-istadju ikun għal xejn li ssir il-laqgħa bejn il-partijiet differenti proposta mill-Avukat Ġenerali ta' Malta għax mhix se tkun waħda produttiva. Din it-tweġiba tfisser li issa l-Gvern Malti irid jidħol f'battalja legali ma' Skanska jekk irid jirkupra l-miljuni ta' euro meħtieġa biex tissewwa l-ħsara f'Mater Dei. Kien meta l-Gvern beda l-bini ta' solar ieħor fuq l-emerġenza li saru magħrufa difetti fil-bini tal-isptar. Periti indikaw li dan is-solar ma setax jinbena għaliex il-konkos tal-emerġenza ma kienx b'saħħtu biżżejjed. Dwar dan saret analiżi teknika minn esperti internazzjonali tal-Arab li fir-riċerka tagħhom qalu li qatt ma kellhom każ ta' konkos daqshekk dajjef li mtuża fil-bini ta' sptar pubbliku. F'termini tekniċi f'Mater Dei kellu jintuża konkrit ta' 30 megapascals. Iżda fl-emerġenza instab li ntuża konkrit ta' 18 megapascal. F'żoni oħra bħal blok D mtuża konkos ta' 23 megapascal. Jirriżulta li din mhix l-ewwel darba li Skanska semmit dan il-waiver agreement. Fl-2011 għamlet dan meta l-Gvern kitbilha dwar reservwar difettus f'Mater Dei. Fi żmien li kien iffirmat il-ftehim, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi kien hemm Brian St. John, il-magħżul ta' Simon Busuttil biex imexxi l-kumpaniji tal-Partit Nazzjonalista. Kien ukoll qrib ħafna ta' Lorenz Gonzi, bħalma kien iċ-chairman tal-FMS, il-kuġin ta' Gonzi, Paul Camilleri.